Il-Gvern ħabbar erba' skemi ta' inċentivi bilan li jiġi stimulat iżjed il-progress ekonomiku u operattiv f'Għawdex, waqt li jinħolqu iżjed impjiegi ta' kwalità. L-iskemi li tniedew mill-Ministru għal Għawdex huma Supporting Sustainable Quality Employment Scheme, is-Supporting Knowledge-Based Sectors in Għawdżija Scheme, is-Supporting Marketing Initiatives for the Accommodation Sector in Għawdżija Scheme u l-Promoting Għawdżija's Niche Tourism Market Scheme. Il-Ministru Clint Camilleri stqar li l-mira hi biex jiġu inċentivati negozji ħalli joffru iżjed impjiegi ta' valur miżjud filwaqt li jiġu sostnuti dawk stabbli u b'kundizzjonijiet kompetittivi. Il-GDP tal-Gżira Għawdxija ftul l-aħħar 4 snin żdied b'61%. Il-qatt qiegħed fl-inqas livelli possibbli. Però permezz ta' dawn l-4 skemi maħniex biss ser ninċentivaw xogħol ġdid jew xogħol addizzjonali, iżda aktar minn hekk ser nkunu qegħdin ninċentivaw xogħol ta' kwalità ġewwa Għawdex stess għall-Għawdxin stess. Fil-fatt is-Supporting Sustainable Quality Employment Scheme għandha lan li sostni impjiegi li huma aktar stabbli u fl-istess waqt jiġu offruti pagi aktar kompetittivi. Fl-aħħar sentejn din l-iskema iġġenerat 348,000 euro f'inċentivi. Is-Supporting Knowledge-Based Sectors in Għawdżija Scheme immirata biex tkompli tinċentiva impjiegi ta' valur miżjud. Fl-aħħar sentejn din l-iskema provdit 122,000 euro f'inċentivi, b'60% jmorru fil-qasam legali, finanzjarju u dak diġitali. Is-Supporting Marketing Initiatives for the Accommodation Sector in Għawdżija Scheme toffri appoġġ lis-setturi tal-akkomodazzjoni turistika biex itellgħu aktar kampanji promozzjonali diġitali u professjonali biex jiġi attirat iżjed turiżmu ta' valur miżjud. Sa dan it-tant il-Promoting Għawdżija's Niche Tourism Market Scheme toffri sostenni l-operaturi fil-qasam tal-firi internazzjonali f'kampanji ta' promozzjoni lil Għawdex bħala destinazzjoni ta' esperjenza. Aktar informazzjoni u l-applikazzjoni għall-iskemi tinsab fuq investgawdżija.gov.mt.